Il-grupp mużikali Tribali nieda album ġdid bl-isem Raba li huwa kontinwazzjoni ta' proġett mużikali li beda fl-2006 meta l-grupp introduċa ħoss ġdid aboriġinali għal pubbliku f'Malta. Fit-tnedija ta' dan l-album, Elise Borch Rizzo, il-kantanta ta' Tribali, iddiskrivit din l-esperjenza bħala waħda mill-isbaħ li ħadet lill-grupp f'dan il-vjaġġ li jena tiżviluppa. Ma Net News tiddikjara li grazzi għal dan l-album se titkompli tesplora u saħansitra tuża l-vuċi bħala strument mużikali. Jien minn dejjem kelli x-xewqa illi inkanta b'mod differenti. Nuża l-vuċi bħal strument, ġifiri mhux dejjem bil-fors il-vuċi tkun il-headliner, imma tuża vokalizzazzjoni differenti, il-mod kif tiftaħalqek, il-mod kif tippronunzja, il-mod il-tip ta' stili li tisma'. Kollha jgħinu sabiex inti tibda toħloq ħoss. Bħal kull album ieħor, Raba jġib miegħu wkoll libsa ġdida għal van sinonimu tal-grupp b'disin li jikkumplementa l-istil tal-album. Tribali ħabru wkoll kunċert live fl-4 ta' Lulju fit-Teatru Grieg ta' Qali. Dan se jkun spettaklu li joffri pjattaforma biex il-grupp iwettaq il-ħolm artistiku tiegħu. Il-pubbliku interessa ruħu ħafna u tru dal-interess li jura l-pubbliku bqajna għaddejjin sena wara sena niksbu iktar kanzunetti u issa wasalna għar-Raba album tagħna li fil-fatt jismu Raba. Iżda mhux biss, Tribali mistennija jipparteċipaw ukoll fi spettakli fil-Portugal, l-Olanda u fl-Ungerija fosthom f'parti fuq ix-xmara Danube li l-biljetti kollha għalih diġà huma mibjuwa. Dan ikompli jibni fuq numru ta' esperjenzi internazzjonali li diġà kellu l-grupp fl-aħħar snin biex xewqaj li fil-futur qarib jiġi organizzat ukoll tur Ewropew.